Dawk li jagħmlu surveys politiċi iridu jagħmluh b'serjetà kbira u jekk is-survey ikun żbaljat wieħed ma jistax jisforza biex jispjega li ċ-ċifra ta' 30,000 distak kienet il-medja. Dan kien il-messaġġ li wassal il-fundatur tal-Malta Today Xavier Balzan wara li għal darb'oħra survey ta' Vincent Marmara falla b'mod assolut fil-previżjoni dwar l-elezzjoni ġenerali. Fil-fatt kemm is-survey ta' Marmara kif ukoll dak tat-Times żgarraw fil-pronostiku tagħhom u l-istħarriġ tal-Malta Today kien l-aktar viċin. F'post fuq il-medja soċjali Xavier Balzan fakkar li anke meta sentejn ilu kien hawn elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Marmara u Times taw stampa kompletament żbaljata b'distakki kbar biex imbagħad ta' ħareġ ir-riżultat, id-distak kien ta' 8,000 vot biss, tant li l-Partit Nazzjonalista eleġġa tielet siġġu fil-Parlament Ewropew. Apparti minn hekk huwa spjega wkoll li f'dawn iż-żewġ istanzi il-Malta Today kellha surveys li kienu qed jirriflettu l-għażla tal-poplu fejn iċ-ċifra mogħtija kienet ferm qrib tar-riżultat finali. Xavier Balzan qal li kull sondaġġ għandu varjanza, iżda fl-istess waqt trid ikollok ukoll il-kuraġġ li tammetti meta sondaġġ bħal fil-każ ta' Marmara ikun żbaljat. Balzan irrimarka wkoll li hu qatt ma jmur fuq stazzjon politiku u jiftaħar kemm għandu numri preċiżi. Kien hawnhekk fejn qal li issa li xi ħadd qed jistinka u jisforza biex jispjega li ċ-ċifra ta' 30,000 hija medja huwa mod kif tipprova ma tammettix li s-sondaġġ kien żbaljat, dan meta dawn it-tip ta' surveys jinfluwenzaw kif jiddeċidu n-nies meta jiġu biex jivvutaw. Intant fl-aħħar sondaġġ ta' qabel l-elezzjoni ġenerali, il-Malta Today kellha l-figura ta' 18,000, dik ta' Marmara kienet ta' 30,000, fil-waqt ta' Times kienet ta' 33,600, dan meta fil-verità id-distak bejn iż-żewġ partiti fl-elezzjoni ġenerali kien ta' ftit aktar minn 21,000 vot.